Min jaf kemm il-darba konna fuq xi waħda mill-bajjiet u ħin bla mistenni tħoss bħal rax tal-baħar fuq ġismek kollu wara li kelb ikun farfar minn fuq u l-ilma biex jixxotta. Fl-istess waqt li jkun hemm min jiggustaħ, żgur li ssib min ma jieħux pjaċir. Min issa l-qoddim dawk li għandhom il-klieb żgur illi se jaħsbuha darbtejn qabel jieħdu l-klieb tagħhom il-baħar. Dan għaliex se jiġu infurzati regolamenti li suppost ilhom fis-seħħ mill-ewwel ta' Marzu ta' 3 snin ilu. L-annimali ma nistgħux jitniżlu fuq bajjiet tar-ramel, imma jistgħu jniżlu fejn hemm il-blat, imma ma jistgħux jgħumu kull fejn hemm an official baiting site. Jifedin xi 87 baiting site madwar Malta. Imma x'inhu l-iskop ta' dawn ir-regolamenti? L-iskop tal-liġi, anke din is-sezzjoni tal-liġi hija biex tipproteġi s-saħħa ta' min ikun qed jogħmel, biex jipproteġi s-saħħa tal-pubbliku. Għalkemm il-klieb huma meqjusin bħala annimali ubedjenti, min iħobb l-annimali kif jaħsibha fuq dawn ir-regolamenti? Sab sorpriża minflok naħseb qed immorru l-qudiem qed immorru lura. Nifhem u naċċetta li forsi jkun hawn min jiddejjaq li jekk jibża forsi u ma jħobbx l-annimali jkunu miegħu fuq il-baħar jew fejn ikunu, però ma tistax tiġbor il kulħadd f'keffa waħda. Xi ftit dawn se jtelfu wkoll minn terapija li ċertu klieb ikollhom bżonn. Aw terapija li ċertu klieb ikollhom bżonnhom. Forsi jkollhom problema bil-muscle, problema fil-joints li t-terapija tagħhom hija propju li jinżlu jgħumu fil-baħar. Daw x'ħajamlu jgħidulhom daqshekk issa ma fejquhomx. Taqbel jew ma taqbilx, min jinqabad jistenna li jeħel multa ta' bejn 223 € u massimu ta' 4,660 €.